في الليċejo tal-Ħamrun se jiġu investiti aktar minn 1 miljon euro fi ġnien pubbliku fuq il-bejt tal-iskola. Dan se jsir bħala parti minn sensiela ta' proġetti ta' tħaddir urbani f'diversi lokalitajiet biex il-pulmun aħdar tal-ibliet u l-irħula Maltin u Awċin dejjem jikber. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-liċejo l-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Arrow Farrugia sostna kif dan il-proġett se jara tħawwil ta' diversi siġar u arbuxelli flimkien ma' tisħiħ tal-infrastruttura u ġibjun. Il-Ministru sostna li ma' tlestijiet jgħu dan il-ġin se jkun wieħed ewlieni fil-Ħamrun. Ħajkun l-ikbar spazju miftuħ ġewwa il-Ħamrun b'investiment ta' 1 miljon euro mill-Ambjent Malta u mill-Planning Authority li flimkien ingħaqdu biex jagħtu wiċċ ġdid lil dan il-liċejo imma wkoll l-ikbar żona ta' rikreazzjoni li l-Ħamrun ħajkollu fi żmien li ġej. Dan il-proġett se jservi ta' eżempju ta' kif għandu jiġi mħaddar bini kbir. Fil-fatt il-Ministru tenna li ma' żmien, binjiet kbar għandhom ikollhom faċċati jew bjuti mħadra b'mod mandatorju, hekk kif dan it-tħaddir huwa approvat li jtejjeb il-kwalità tal-arja u jinqas it-tniġġis tal-istorbju. Is-Sindku tal-Ħamrun qal li dan l-inġin se jkun parti mir-riġenerazzjoni urbana li tant jixtraq lill-Ħamrun u sostna li dan mhuwiex investiment iżolat din il-lokalità ċentrali f'Malta. Le ovvjament għandna ħsibijiet li l-Ħamrun inżidu ħafna spazji pubbliċi. Fil-fatt, ftit tażminilu ħabbarna wkoll pjazza ġdida li kien hemm parking u bid-dinja fi pjazza u ġiet tajba ħafna residenti għalbidu kienu ftit ċettiċi imma llum jinsabu satisfatti ħafna. U għandna ħsibijiet ukoll li dalwaqt ukoll parti mill-pjazza ħdejn pjazza San Pawl ħanneħħu wkoll triq li ħanibduha f'Bandli biex ukoll it-tfal tagħna jkollhom fejn jilagħbu.